Illum nifhem għaliex it-turisti jażlu li jqattow il-btala tagħhom f'Malta. Kliem il-President tal-Irlanda Michael D. Higgins fit-tieni jum ta' żjara statali tiegħu f'pajjiżna. F'kummenti li tal il-One News wara li tpaxxa bix-xenarju tal-port il-kbir mill-barrakka ta' fuq, il-President Irlandiż tkellem dwar kif baqa' impressjonat bil-wirt kulturali u storiku sinjur li għandha Malta. Here in Malta itself, it blows my mind away really when I see any one of a couple of square feet of what I'm looking at has a history and a beauty in itself. I can understand why people want to come and visit Malta, and it is you said the other side for those who are interested. There's very rare times when the sun isn't shining, but when the sun wasn't shining, and I was reading about Malta, it is at the crossroads just of everything, crossroads of religions, crossroads of empires, crossroads of political engagements. Il-President Higgins li der li jafsew dwar l-istorja ta' Malta għalli dinja l-ewwel darba tiegħu f'pajjiżna u nnota l-arkitettura storika li għandu il-pajjiż. Il-President Irlandiż sema rabtiet kbar li hemm bejn l-Irlanda u Malta u kif din iż-żjara komplet issaħħaħ ir-relazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi. Min-naħa tiegħu il-President ta' Malta George Vella tkellem ma' One News dwar kif kemm l-Irlanda u kif ukoll Malta għandhom ħafna affarijiet komuni u għalhekk hemm relazzjoni b'saħħitha bejniethom. Tajbin ħafna, meta tajbin ħafna fil-diskors diplomatiku ġifieri ma jkollokx outstanding issues. Qed tifhem nikkoperaw f'kollox, għandna l-istess opinjonijiet rigward dak li huma issues internazzjonali, naħsbu l-istess fil-fora internazzjonali u anki ovvjament mbagħad fl-Unjoni Ewropea. Li hemm tajjeb li bħalissa maħna nittamaw spera li nkunu hemmhekk fil-siġġu mhux permanenti tal-ġnus Magħquda fejn l-Irlanda kemm ħarġet. Jien nirringrazzjahom għaliex anki fil-waqt li qegħdin hemmhekk taw opportunità lin nies minn tagħna diplomatiċi minn tagħna biex anki ikunu huma aċċessibbli għalihom biex anki jieħdu ċertu tagħlim minn hemmhekk. Mument sinifikanti kien propju meta il-President tal-Irlanda akkumpanjat minn Martu Sabina wera xewqa li jsellem il-memorja tal-eks Prim Ministru Dominic Cummintov fi Pjazza Kastilja. Fil-post u maltaqgħu ma' numru ta' turisti Irlandiżi li jinsabu f'pajjiżna l-btala li ħadu l-opportunità biex jieħdu ritratt mal-President tagħhom u jitkellmu miegħu bil-lingwa Irlandiża jew kif inhi magħrufa il-Gaelic. Intant mal-wasla tal-President Higgins fil-barrakka ta' fuq ġew sparati żewġ tiri mill-kanuni tal-Fondazzjoni Wirtartna. Id-delegazzjoni Irlandiża żaret ukoll uffiċċini tal-Aġenzija tal-Unjoni Ewropea għall-Ażil fil-Belt Valletta. Intant il-ħamis filgħaxija saret iċ-ċena statali fis-Sagra Infermerija fejn saru diskorsi mill-Presidenti tal-Irlanda u ta' Malta. Iż-żjara statali se tintemm fil-jum tas-Sibt wara li l-President Irlandiż iżur it-tempji ta' Ħaġarqin fil-Qrendi u għajħalli pajjiżna btitjira l-Irlanda għal ħabta tal-4 ta' wara nofsinhar.